Merħba il-ħadd it-tajjeb. Il-ħadd it-tajjeb u nilqawkom minn Bormla, propju minn triq Santa Marija. Triq Taraġ. Taraġ. Missom jisammu triq b'Taraġ, Sqaraġ. Araw, nek t-restu diġà l-ġimgħa kbira. Maħna, Sqaraġ. Sqaraġ, tlaqna minn Sqaraġ. ċerta, Sqaraġ, Sqa u Taraġ. Jekk kun tela mbagħad tista' tiġi sqela, x'taħseb? Tinqela biex titla'. Ma nilħaqx. Fija, Kemm stramba. Hello. All right. Inti Matthew? You know, Tonna Guilford, you know. inti ilek 13 sena segretarju tal-Aqda tal-Arma, mux tal-Arma, tal-Festa. Tal-armar ukoll. Umma. Xu għandu. Inti Bormla top Ma nibdilha ma' xejn. u tibqaw. Nittamaw li nibqaw, kieku nistgħu anke hawnhekk nindifnu. Ma nistgħux. Jekk trid fit-tarġa toqgħod. Noqgħod Tal-kurzità. Ġieri tidħolx fis-sakra fi żmien festa. Imma drajta triq ta' ġifieri. Rat badet tidra mhux. Drajta wkoll seraħ moħħok. Immaġina, jiftillek. Ngħidlek kera qed iġik imma insomma. Minn fuq rajt. Ejja, morru dur dara miegħek. Lana. U għaw tispiċċa it-triq Santa Marija ħatibda triq. Ħaninżlu għal triq ir-regatta. Issa dejjem ċans illi minn triq Santa Marija għal triq ir-regatta kienet triq waħda. Il-fatt jekk tara l-aħħar turġin ta' triq Santa Marija ma jkomplix bħal qiegħda turġin. Huwa jdieq biex ovvjament tagħmel l-aċċess għat-triq. U tiġi triq. It-triq John Paċ. Kurzita kbira ta' fin maqasma Bormla, Għadej għandi Salvina, nsertajni aħna u tilajn dattara fieħ, dattara. Kemm il-darba titilaw kull-jum? Darbtej? Fieħ, Le, darbtej. Għalek għadek sewsa, U mela. Isma tal-live. Isma, stajdinna fuq Matthew. 78, Mela. Kelli bżon nkunek sa 78, jien. 78. Isma, stajdinna fuq dak il-raġel, fuq Matthew. Onest. Jaħdem ħafna. Għal-Bormla. Xizjiet. Bizzejiet, faħħartu bizzejiet għadijie. Għanimġu, ċaw, ġurnata tajba. Ċaw. Mela, xtajdinna fuq din it-triq? Għalix importanti, għalix għazilta. Din hija l-unika triq f'Malta li msemmija għal-regatta tradizzjonali. Għamna nafu li huwa wieħed mid-distretti li tikkompeti fir-regatta. L-Akkanejti. U kemm ta' 8 Settembru, irbaħna x-xil sa' Settembru 20 darba, ġifieri qegħdin. 20 darba ħattuha. Eżatt, qegħdin it-tieni wara l-isla. Ġifieri wieħed dejjem jittama li bil-kumitat li għandna bħalissa. Kemm hemm distakk? Ta' tlieta. Ġifiri huma r-rivali l-kbar. Iva. Il-pika mar-regatta dejjem mal-isla kienet, ġifieri. So, fej morru jarawa Bormla, fej tarawa Ix-Xatt tal-Belt intom. Jien niftakar Bormla konna qabel l-isla. Ma mbagħad biżmien affarijiet jinbidlu u llum qegħdin niġru wara jom aħna. Ġifieri nittamaw li għadha pitada. Anka futbol kontu tajjeb. No, intom St. George's. St. George's huma pionieri tal-futbol. Eżatt, terġa'. Futbol beda minn Bormla. Fil-moment, mhux għaddej minn daqshekk tajjeb, ifhem. Imma hemm kumitat li qed jistinka wkoll biex ovvjament jipprova jġib l-aħjar. Toqgħod tajt kollox il-kumitat. Ejja, tar-regatta minn tix. Jew ukoll, ora. Laqas tal-futbol ta' minix, imma nħobb insegwihom it-tnejn li huma. Xi ħaġa li tinnota mill-ewwel f'dil-erja hija l-bini ġdid b'kontrast mal-bini antik. Dak nimmaġina x'waqaf żmien il-gwerra kif inhi l-istorja. Dan bena fuq pjanta tal-Periz Mintov. Għandu monument, Bormli su kol, ġifiri, għawek, ġifiri, mill-gazin kollox huwa pjanta tal-Periz Mintov. Fil-fatta qed ngħidu 60 sena, 70 sena. Nimxu? Nimxu. Met, din l-erja nistaw sew la bħala magħrufa bħala s-suq u xek. Kif wieħed jista' jara meta jimxi minn Pjazza Gavingulija sa fejn Knisja ta' Santa Teresa,
għaw ħafna ħwienet u allura kien iservi bħala l-lok kummerċjali ta' Borbla. Kulħadd kien jiġi qiegħda minn hawn kollox. Eżatt, minn kollox kont issib, ġifieri kemm fajjenza, kemm ħwejjeq, kollox. Minn kollox kont issib. Allura ovvjament ġi ċentru kummerċjali u li minn hemm ħalli sem bħala suq. Biex inkun qed ngħidu kollox is-suq ġifieri żona bħala isem uffiċjali ma jisimix is-suq. Huwa maqsum fuq 4 partijiet fejn għandek Pjazza Kavingulija, għandek triq Domin Kumintov, Pjazza Paolina Vassallo li qegħdin fiha u triq Santa Teresa li hawn warajna. U inti hawnhekk kemm għandek żmien? 33. Għatli li tiftakar isu 3 fażijiet għax kont tara meta tkun kieku kont bil-qeda hawnhekk. Eżatt. Mela niftakar l-ewwel il-ħajt li kien hemm naqra għoli, ma kienx għoli esaġerat. Kien naqra għoli imma ġifieri dak il-ħajt ta' tfulija. Mbagħad fl-2001 kien twaqqa dak il-ħajt u mbena ħajt ieħor li kien bil-gradi li minnhom mill-ġurnata konna naraw iż-żona tal-Baċir numru 1. U mbagħad fl-2011-12 meta twaqqa l-ħajt biex infetaħ ovvjament iż-żona kif ġiet illum, kif ġiet reġenerata f'daħħal. Differenza kbira. Ħafna. Jiena niftakar meta kont żgħir konna nħoġġu fil-galerija tad-dar li daftet il-bot minn hawnhekk, konna naraw il-krejni tad-dejni waqt ix-xogħol. U r-Rialto fi żmien kien post. Kien sinema, eżatt. Ġifieri Borbla kien hawn 3 cinemas. 3. Dan kien wieħed minnhom iva r-Rialto, kien hawn ir-Rialto, ir-Rio u l-Windsor. Naqra. X'naqa life kien hawn, Eżatt. Nimxu? Nimxu. Tlaqna. Matthew, spiċċajna fil-knisja tajjeb wara mixja nżulu tlajja u x'naf. Torġien. Ejja, torġien. Hawnhekk lili ifakkarni f'meta kont żgħir kont niġi forċina. Hawnhekk għax għandkom proċessjoni ta' ġimgħa kbira ċelebri mhux hekk. Eżatt. Batijiem oħra. Imma likom il-Bornisi xi tfisser il-knisja? Jiena naħseb li hawnhekk Karina huwa ċ-ċentru kulturali. Mbagħad ħafna Bormliżi nġabru hawnhekk fit-8 Diċembru ovvjament biex raw joħroġ ta' konċezzjoni mill-Knisja. Eżatt. Ovvjament fil-xorstu fil-ġimgħa kbira li wkoll huma festi kbar għalina. Dis-sena jekk alla jri. Nittamaw li ngawduhom ukoll. U intom magħrufin wkoll magħrufin ma' Malta kollha l-Bornisi għall-festi. Ġifieri forsi m'intomx l-ikbar popolazzjoni ta' Malta. Eżatt. Eżatt. Li tagħmlu sew. Bħalissa u xi 5,000 u xi ħaġa. Kien hemm żmien meta kienu over 14,000, ġifieri. U l-festa wkoll tagħkom jagħmlu għalija ħafna nies. Eżatt, tagħna waħda mill-ftit li żammet il-ġurnata tagħha f'Diċembru, ġifieri ħafna drabi t-temp ma jkunx favorina. Li jkun jitħajjar li jiġi l-festa. Eżatt. U ftit milli għandhom il-marċ fil-kesħa wkoll. Eżatt. Ekku. Però laqas nimmaġinaw li nbidlu l-ġurnata tagħha, ġifieri jiena dejjem idhom il-birthday tiegħi f'naru niċċelebraħ. Ġifieri laqas nimmaġina l-kunċizzjoni niċċelebrawha f'ġurnata oħra mhux fit-8 Diċembru. Sawa, jien li forsi nissuġġerixxi jekk taħbad is-sibt tuħinna holiday xorta, żemma. Dik li suppost iżidilek mal-lif illum, ġifieri. Imma mhux kulħadd ukoll għandu l-festa. Eżatt. Isma' Met, grazzi ħafna, vera dawwartna dawra sew. U l-inna vera għalunna li inti vera taħdem għal-Borbla u ta' dan ringrazzjaw nisbħalek li grazzi għalikom l-affarijiet kulturali, l-affarijiet li jagħmlu ir-raħal u l-belt. Dak li iżommuhom, grazzi nisbħalek. Naħseb li dak huwa dmir ta' kulħadd biex naddu dak li aħna rċivejna lil ħadd ieħor ta' warajna biex ovvjament jibqa' għaddej. Grazzi ħafna, naltaw il-ħadd li ġej min jaf ma' min u fejn ħammorru.